Il-Ministeru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-Settur tal-Kostruzzjoni u l-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal nedew it-tieni fażi ta' proġett edukattiv li għandu lan li jagħmel il-ġustizzja aktar aċċessibbli għat-tfal u jsaħħaħ l-għarfien dwar id-drittijiet tagħhom f'sitwazzjonijiet legali. Din il-fażi l-ġdida tinkludi toolkit innovattiv għall-edukaturi magħmul minn 4 filmati edukattivi u 2 pjani ta' lezzjoni. Ir-riżorsi huma mfasslin biex jippromovu diskussjonijiet interattivi ma' tfal dwar is-sistema ġudizzjarja kemm meta jkunu l-vittmi xhieda jew akkużati b'reat. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon sostna li dan il-proġett isaħħaħ il-prinċipju fundamentali li kull tifel u tifla għandhom id-dritt li jkollhom aċċess għall-informazzjoni u għajnuna legali. U sodisfazzjon għax qegħdin nerġgħu statement b'saħħtu bħala pajjiż u bħala gvern. Statement li rridu nieħdu ħsieb nipproteġu tfal imiktar u iktar irridu naraw li tfal ikollhom id-drittijiet tagħhom ukoll. Min-naħa tiegħu il-Ministru Jonathan Attard iddeskriva dan il-proġett bħala pass ieħor lejn is-sistema ġudizzjarja aktar umana u inklusiva. Konferma tal-impenn tagħna bħala pajjiż lejn dawk li huma drittijiet tat-tfal. Aħna mhux biss narfu il-ħtieġa li jkun hemm aċċess għall-ġustizzja għal kulħadd inkluż għat-tfal f'dan il-pajjiż imma wkoll li nassistuhom biex ikollhom l-informazzjoni neċessarja u l-persuni illi għandhom il-ħiliet neċessarji biex ituhom l-aqwa esperjenza meta jiġu b'xi mod jew ieħor ħabtu wiċċhom mal-ġustizzja. U fakkar li l-ewwel fażi tar-riforma fil-qorti tal-familja kienet pass kuraġġuż lejn sistema li tagħti vuċi sigura u rispettata lit-tfal, filwaqt li tagħti priorità lil protezzjoni kontra ritaljazzjoni u l-appoġġ legali. Sa dan it-tant, il-Kummissarju għat-Tfal Antoinette Vassallo u Dr. Giuliana Xerri Ferrante mill-Kumitat tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet tat-tfal għar-Reġjun Ewropew faħru din il-kollaborazzjoni li tpoġġi fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet pubbliċi lit-tfal b'impatt pożittiv fuq ħajja.